Aktar minn 1000 persuna attendew għal kunċert annwali Classics Under the Stars flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta taħt il-patronċinju tal-Prim Ministru Joseph Muscat u Sinjura tiegħu Michelle Muscat. Kunċert li tkompla mill-leġislatura li għaddietu li tella għar-raba darba fil-ġonna tal-Palazz tal-Girgenti fis-Siġġiewi. Waqt dan il-konċert li sar il-ġimgħa fil-għaxija indaqqet mużika popolari klassika fosthom xogħlijiet orkestrali ta' kompożituri magħrufa bħal Dvorak, Albeniz, Rossini u Puccini kif ukoll tal-kompożitur Malti Charles Camilleri. Takkumpanja lill-Orkestra Filarmonika ta' Malta kien hemm is-sopran Claire Caruana il-interpretat siltiet mill Bohim ta' Giacomo Puccini. Ħadet sem ukoll il-mezzosopran Claire Gigo li hija bbażata fir-Renju Unit u l-interpretat silta minn ta' Rossini. Id-deriġa l-Orkestra Filarmonika ta' Malta Michael Laus. Daw kollha li attendew għal kunċert Classics Under the Stars kienu mħeġġa li għandu donazzjonijiet għas-santwarji tal-annimali illi għandna f'pajjiżna.